L-eks deputat nazzjonalista u l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ammetta li kien gideb dwar is-segretarju tal-Kabinett tal-Ministri Ryan Spanjol. Dan kif permezz ta' dikjarazzjoni firmata minnu li qed jippubblika dan l-istazzjon, Azzopardi rtira l-allegazzjonijiet li għamel fil-konfront ta' Spanjol brabta ma' dak li skontu kien skandlu dwar permessi ta' residenza fiħdan l-Aġenzija Identità. Spanjol kien ċaħaddan b'mod immedjatu fi stqarrija uffiċjali għalli se jiftaħ kawża ta' libel fil-konfront ta' Jason Azzopardi. Għal ukoll li dak li kiteb fuq il-medja soċjali Azzopardi kienu biss allegazzjonijiet folozz u malafamanti fil-konfront tiegħu. Is-segretarju tal-Kabinett kien talab lill avukat tiegħu Chris Ciria biex jibda l-proċeduri fil-qorti ħalli jkun jista' jnaddaf ismu mill-aktar fiss. Sa dan it-tant fid-dikjarazzjoni daħal fil-qorti fejn ammetta li gideb, Jason Azzopardi qal li qed jirtira tali allegazzjonijiet li skontu saru b'mod ġenwin u anke talab skuża. Għalhekk issa l-libel twaqqa'. F'kitba fuq Facebook Ryan Spanjol qal il-priorità tiegħu u li jibqa' jservi pirtu kollha biex pajjiżna jkompli mixi l quddiem kif dejjem għamel b'sens ta' lejaltà u servizz. Saħa li jkun qed jonqos jekk ma jirringrazzjax lil daw kollha li qatt ma ddubitaw mill-integrità tiegħu, b'mod speċjali l-avukat Chris Ciria ta' dak li għamel miegħu fl-aħħar xhur. Sa dan it-tant dwar dan anke reaġixxa l-Prim Ministru Roberta Bera meta mistoqsi mill-ġurnalisti fil-Berġa ta' Kastilja fejn qal kif dan l-iżvilupp fil-qorti huwa ferm inkwetanti b'Jason Azzopardi jagħti ċertifikat lilu nnifsu bħala giddib. Il-mod dettaljat li bih jagħti ċertifikat lilu nnifsu li huwa giddib l-Onorevoli Jason Azzopardi, dakinhar Onorevoli Jason Azzopardi qabel ġie onorevoli, jirrifletti ħafna wkoll fuq in-numru ta' inkjesti maġisterjali li għamel riċentement b'mod selettiv fuq membri tal-Kabinett. Il-mod kif illum għamel dik id-dikjarazzjoni fl-atti tal-libell ċivili u l-mod kif qisu xejn mhu xejn ma jimpurtax li tgħaddi bniedem minn dak l-allegazzjonijiet serjissimi u mbagħad mal-mument li dak li jkun jaqaf lek tirtira kollox lura. Naħseb li hija sitwazzjoni li mhux aċċettabbli aktar f'dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru għamel aċċenn dwar ir-riforma li għandha ssir biex dawn l-abbużi jinqatgħu. U għalhekk li rridu nagħmlu dak ir-riformi kollha meħtieġa biex niżguraw li l-proċess ġudizzjarju u l-għodot ta' investigazzjoni jintużaw biss u unikament għar-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja u mhux bħala retribuzzjoni politika u bħala forom ta' retribuzzjoni oħrajn. U għalhekk ir-rimedji li saqsejtni dwarhom se jkunu jikkonsistu fir-riformi li se jkunu qegħdin isiru.